Numru ta' interventi li ser isiru fil-Park Nazzjonali tas-Salina ser itejbu l-istat u l-aċċessibilità tal-park, dan b'investiment ta' 250,000 euro minn Ambjent Malta. Id-direttur tal-proġett ambjentali fi ħdan Ambjent Malta spjegat kif l-interventi jinkludu l-installazzjoni ta' art tal-gomma ġdida u terf sintetiku u r-restawr tal-monument ta' John F. Kennedy fost l-oħrajn. Daw ix-xogħlijiet jikkonsistu f'bini ġdid ta' faċilitajiet sanitarji, ħanamlu wkoll upgrading ta' bankijiet tal-piknik, kif ukoll kemm ġodda kif ukoll dawk eżistenti, ħanamlu wkoll sensiela ta' CCTV cameras sabiex inżidu wkoll is-sigurtà f'dan il-park, kif ukoll ħanirranġaw ir-rubber matting u t-terf li ġiġa hemm eżistenti fejn hemm il-logħob ta' tfal. Il-Ministru għall-Ambjent Aron Farrugia spjega kif dan il-proġett jimxi id fit ma' numru ta' proġetti oħra ta' restawru u reġenerazzjoni li għaddejjin madwar pajjiżna u għastqar kif iż-żoni ta' rekreazzjoni u ma' dawk li jagħmlu l-komunitajiet tagħna ħajjin jipprovdu ambjent aħjar u jikkontribwixxu għal kwalità ta' ħajja aħjar. Dawn kollha huma xogħlijiet li huma parti minn proġett ferm ikbar li nagħtu postijiet isbaħ ta' rekreazzjoni għal familji Maltin u Għawċin.